Bimħabba lejn pajjiżu u niesu u viżjoni ta' Malta aħjar għal ġenerazzjonijiet li jmiss, il-Prim Ministru Robert Abela spjega kif irid iħallil il-Malta għal uliedna f'indirizz li jagħmel fil-Parlament it-tlieta filgħaxija dwar il-budget. Huwa semma l-potenzjal li għandhom il-Gżejjer Maltin u kif jemmen li jistgħu jkunu aħjar, isbaħ u aktar ġusti. Fit-tieni budget f'pandemija, il-Prim Ministru qal li l-budget għas-sena d-dieħla mhuwiex b'saħħtu għax huwa l-aħħar budget qabel l-elezzjoni, imma għax Gvern Laburista ħadem bla waqfin biex jipproteġi lin-nies u l-għajxin tagħhom waqt pandemija. Nemmen issa li d-domanda li rridu nagħmlu flimkien hi kif is-sena d-dieħla se jirnexxielna nerġgħu nkunu aħjar minn din is-sena. Għax aħna naħdmu, Sur President, biex kull sena pajjiżna li tant inħobbu il-poplu tagħna ikun aħjar mis-sena ta' qabel. F'diskors realistiku li fih mess ma' diversi temi, il-Prim Ministru tkellem dwar l-ekonomija b'saħħitha li għandu pajjiżna fi sfond ta' numru rekord ta' nies jaħdmu. Flimkien ħloqna magna ta' progress li toħloq eluf ta' impjiegi, li terfa' l-eluf mill-faqar u mid-dipendenza soċjali, li tagħti opportunità tajba lil kulħadd biex jilħaq l-aspirazzjoni tiegħu, li tgħin lil kulħadd biex jista' jsir sit ta' daru, li tgħin lil kulħadd ikollu karriera, li tikseb prosperità ġdida. Lil-kap tal-Oppożizzjoni li jumilu propona li nataw tax credits lil kumpaniji li ħarġu lil ħaddiema tagħhom, il-Prim Ministru qallu li dan il-Gvern jagħti miljuni fotjiet u tax credits. Fil-fatt fakru kif is-sena l-oħra ingħataw €1,600,000 f'tax credits u €1,500,000 oħra din is-sena sa wissu. Jekk in-negozji qatt kellhom bżonn xi konferm oħra li bik Prim Ministru jagħmlu pass lura flok il-qudiem, bil-mod kif tkellimt dwar dil-miżura, erġajt ikkonfermajtielhom. Dwar il-Gżira Awċija, Dr. Abela fakkar kif it-tkabbir f'Għawdex qed ikun sansitra aqwa minn ta' Malta biex qed jingħallaq il-pont li kien hemm fl-imoddi bejn Għawdex u Malta. Mela ma stajniex ħadna l-parir tiegħek Sur Kap tal-Oppożizzjoni, stajna ħadna l-parir tiegħek għadna daj kont berbiq ta' flus u nixxaħħu mal-Awċin ukoll. Imma minflok għażilna li ninvestu bis-saħħa fl-Awċin. U x'kien ir-riżultat, Sur President? Qatt daqs illum ma hemm Awċin jaħdmu fis-settur privat f'Għawdex stess. F'diskors b'ton ta' għaqda nazzjonali u ambizzjoni li ħalli pajjiż aħjar minn kif sabu, il-Prim Ministru ħeġġeġ lin-nies biex ma jaqtawx qalbhom mill-politika għaliex hija waħda mill-għodot biex ittejjeb ħajjet in-nies. Tal-baġit u rejna fejn tħabbat qalbna, erġajna tħallna l dawk l-aktar vulnerabbli, erġajna ma daħħalna l-ebda pis fuq in-nies, erġajnu rejna li aħna l-moviment tal-idejat tal-bidla tal-riformi tal-ġejjieni, ġejjieni fejn inkomplu ntejbu lil pajjiżna, ġejjieni fejn Malta tkun xempju ta' dinamiżmu, ta' sostenibilità u tal-ġustizzja maqudin flimkien bħala tim Malta, Awċin u Maltin se nibnu prosperità ġdida. Din Malta li rrejdu għal uliedna.